Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Sejrin iċċelebraw il-liturġija ta' 23 ħadd matul is-sena. Disa ta' llum fil-Vanġelu sabiħ ħafna Vanġelu jgħidin u dejjem sabiħ, imma llum għandna dik il-weda ta' Ġesu fejn 2 jew 3 miġbura f'ismi hemm jien f'nofshom. Bħalma aħna hawnhekk ħafna iktar minn 3. Għalhekk nifirħu li Ġesu qiegħed fostna waqtul dina iċ-ċelebrazzjoni l-lum għal ewwel ħadd tax-xahar nofriha r-Roħ Missieri Anton għar-Roħ Ommi Ġorġa għar-Roħ Oħti Vivien u għar-Roħ Izzija Ċekka. Nsellmu s-semmija kollha ta' Radio Marija, nsellmu speċjalment il-ħutna morda, il-ħutna anzjani u l-dawk li jieħdu ħsiebhom. Nistednuhom biex jingħaqdu magħna f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu, ħanitolbu l-Alla maħfra u grazzja. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lilkom ħuti li jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emi u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfirna d-nubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, glorja l-Alla fl-ola tas-smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, roddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missieri tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla Aruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja l-qatt tal-btana. Li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-Oli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ntajtna l-fidwa għamilt noliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lill-uliet jeżistijek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu jkunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel. Dan jgħid il-Mulej, lilek o bniedem qed tqassis ta' dar Iżrael. Meta tisma' minn fommi xi kelma, għandek twiddibhom f'ismi. Jekk jien ngħid lill-midneb, int tmut żgur, u int ma tkellmux u ma twiddbux biex jitlaq triqtu, il-midneb imut fi ħżonitu, imma demmu nfittxu minn idejk. Imma jekk intwiddeb il-midneb dwar triqtu biex jerġa' lura minna u ma jerġax u jmut fid-dnubu, imma int tkun salvajt ħajtek. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsoljari ngħidu flimkien. Issimgħu leħen il-Mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bil-għena l-Mulej. Ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas salvazzjoni tagħna. Ners u qoddimu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Ejjew inqimuh u nixtetħu qoddimu, arkubtejna qoddim il-Mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba,
bħal f'dakinhar f'massa fid-deżert. Meta ġarbuni u ttantawni misterijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Qari mill-Littra ta' San Pawlo Apostlu lir-Rumani. Ħuti, tkunu obbligati lejn ħadd ħlief li tħobbu lil xulxin. Kull min iħobb ikun ħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulterju, la taqtolx, la tisraqx, la tkunx rejb u kull preċett ieħor u li ma hu kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx dan lill-proxmu, mela l-imħabba il-milja tal-liġi, il-kelma tal-mulej. Ummu bil-wifka. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u f'dan il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom bil-Vanġelu skont San Mattew. Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: jekk ħuk jaqaf xi dnub, mur sibu waħdu u idbu. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u ħumijek wieħed jew tnejn oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnu ma jkun irid jisma', murejt il-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom, kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema. Kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll illi jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, bis-sirju fis-smewiet jagħtihom. Għax fejn tnejn jew tlieta jkunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej tifħi. Din is-silta tal-Vanġelu li hija mill-kapitlu 18, versi 15 u 20 hija unika fil-Vanġelu ta' San Mattew. U apparti li tirrifletti it-tagħlim ta' Kristu, tirrifletti wkoll x'kien qiegħed isir fil-Knisja madwar is-sena 70 wara Kristu. Ġifieri 40 sena wara l-mewt ta' Kristu. U kif qegħdin taraw għandna 4 stadji ta' penitenza. 4 stadji. L-ewwel waħda hija jekk juħuk li għaf id-dnub, mur sibu waħdu. Mhux ix-xandru, mhux tikteb fuqu, mhux timmala famaħ għax waqaf id-dnub. Mur sibu waħdu. U din taqbel ma daka illi smajna fit-tieni lezzjoni meta San Pawli jgħidilhom ir-Rumani obbligati tħobbu l-xulxin. U minn dan l-obbligu joħroġ id-dmir illi twiddeb. U dan jgħod l-ewwel qabel kollox, mhux biss imma l-ewwel qabel kollox għall-ġenituri. Ġenituri għax jħobbu l-itfal tagħhom huma obbligati lejn it-tfal tagħhom huma anke obbligati
biex jgħinuhom iħarsu l-liġi ta' Alla. Naġa ngħid mhux huma biss, imma dan kien l-ewwel pass. Mur widbu għax il-komunità Kristjana qiegħda tbati għax wieħed minnha mhuwiex miexi fit-triq it-tajba. It-tieni stadju ukoll fil-moħħbi ukoll waħdu però bxiet b'xut ieħor biex it-twiddiba tiġi msaħħa. U din hija jekk smajtuha tajjeb l-istess ħaġa preċiż illi qabel Kristu qal il-profeta Eżakiel twiddeb il-midneb. U għalhekk hawnhekk Ġesu qiegħed juża dak li qed jgħid Eżakiel biex twiddeb il-midneb ħalli inti dmirek għamiltu. Issa jismax minnek jew le biex biċċa tiegħek dik huwa Alla li jrid anqallu qalbu ħalli jindem, imma inti dmirek għamiltu. U għalhekk Eżakiel jgħidilhom u demmu ma jkunx fuqkom għax inqastu minn dan id-dmir illi twidbuh. It-tielet jgħidilna qas minn dawn ma jisma' murrejt il-Knisja. Il-kelma użata bil-Griki ekklesja, illi bil-Malta għandha tradizzjoni eżatta tagħha ġema. Tifisser preċiż l-istess. Murrejt il-ġema. U eventwalment din il-kelma ġema ekklesja użata f'dan il-pass u darbtejn oħra fil-Vanġelu San Mattew bdiet tirreferi għal ġema tal-Knisja. Murrejt il-ġema. Ħalli l-Knisja issa tieħu responsabilità illi twiddeb. U għalhekk din huwa d-dmir tal-Knisja anke mhux biss fuq livell ekklesjastiku, anke fuq livell nazzjonali. Il-Knisja fejn tara l-ħażin tgħid li hu ħażin, twiddeb li hu ħażin. Mbagħad l-aħħar ħaġa hija l-kundanna disgrazzjatament. Jekk wara 3 attentati ma jismax, allura qisu pagan u pubblikan. Pagani ma kellhomx Alla, ma kellhomx Alla wieħed, kellhom ħafna allat. Kienu godless, mhux without gods bl-Ingliż jgħidula, godless not without gods. Xallat kellhom ħafna. Imma kienu jqisuhom li ma għandhomx veru Alla. U l-pubblikani kienu dawk li jiġbru t-taxxa u ħarsu lejhom ħażin. Għalhekk meta wieħed ma semax fl-aħħar qisu skomunikat, qisu maqtuh mill-Knisja bħalma kienu maqtuwejn il-pagani u l-pubblikani. Imbagħad Ġesu kif qed tinqul tal-Qudies jagħmel dikka l-wiegħda verament sabiħa. Fejn hemm 2 jew 3 miġbura f'ismi jollu liħenhom flimkien biex jitolbu hemm jien f'nofsu. Ninsabu f'nofs il-Vanġelu b'wieħed ieħor ta' San Mattew. Din il-wiegħda saret il-Ġuseppi meta l-Anġlu derlu fil-bidu tal-Vanġelu. Qallu it-tifel simmeħ Immanuel illi bl-Aramajk willudi tfisser Alla magħna. Mena Alla huwa magħna. Alla qiegħed f'nofsna. U l-Evanġelu ta' San Mattew kif jispiċċa? Morru fid-dinja kollha, għamlu l-bxara tajba u jiena magħkom sal-aħħar taż-żmien. Mena il-bidu, in-nofs u l-aħħar din il-wiegħda solenni illi min ikun miġbur f'ismi hemm ukoll jien f'nofsu. Dan l-aħħar smajta kemm il-darba u ċerti smajtu intom ukoll. Qalu fi żmien li kien hawn l-agħar parti tal-epidemija COVID-19. Ma konniex nisimgħuha bil-kwiet mid-dar l-Qudiesa u forsi nkun iktar miġbur. Kristu jgħidlek li ta' jgħidlek għax fejn hemm 2 jew 3 miġbura f'ismi f'komunità aħjar hemm jien f'nofshom.
Barra dan, intom tafu x'inhi sinfonija u x'hekk, tafu x'inhi sinfonija. Tkun dik il-parti aktarx, pereżempju f'opra, illi tiftaħ l-opra qabel ma jitla s-separju. U normalment is-sinfonija tkun ġabra ta' noti, ta' vrus mużikali li wieħed ħajsma' fl-opra. U s-sinfonija ħafna drabi jkunu parti diffiċli ħafna biex il-maestro jmexxihom x'għandu x'jaqsam ma' dan. Għaliex bil-Griek fejn jgħid ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jgħollu leħinhom flimkien, x'inhi l-kelma bil-Griek? Hija l-kelma sinfonija, sinfonon, li minna ġija l-kelma sinfonija. Meta aħna qegħdin flimkien hawnhekk, nitolbu flimkien, nirrispondu flimkien f'sinfonija b'mod organiku, allura aħna għandna l-Ġesu f'nofsna. Araw kemm sabiħa dina t-tagħlima ta' dalgħodu. U għalhekk nagħmlu ħilitna biex aħna niġu għal quddiesa biex f'sinfonija sħiħa nollu leħinna lil Alla. Nejnu lill-oħrajn, isidnu lill-oħrajn jiġu għal quddiesa. U fit-twiddib tagħna noqogħdu attenti biex ma naqgħux fil-malafama. Għalhekk waħdu b'xieda ma waħdek il-karità għandha tirbaħ l-imħabba kif jgħid San Pawlu Roman tirbaħ fuq kollox. Jekk inkunu hekk nibqgħu ċerti li Ġesu verament qiegħed f'nofsna. Nemmnu li Ġesu qiegħed f'nofsna. Tolbu mulej għal dawka li ma jemnux fil-ġema, fil-Knisja, li ma jridux jitolbu fil-Knisja biex il-mulej jurijom li jinsabu fl-isbal għaliex fejn hemm tnejn jew tlieta ġbura f'isem Ġesu, Ġesu jgħidilna hemm jien f'nofsu jitolbu. Illum, preċiż illum kien il-ħadd ukoll bħallu 400 sena ilu kienet dikjarata, forsi matul 5 700 ma kienet dikjarata Santusta li għal Martri kienet dikjarata patruna tagħmilx. Propju bħallu 400 sena f'ċerimonja fil-Katedral ta' Mdina Malta.
Sant'Ursta l-Awċin irrikorrew lejja f'dawna t-traċedji, fil-pesti, fil-kolera. U għalhekk fi żmien dan il-pandemija tolqodu wkoll anke f'dan l-anniversarju tad-dikjarazzjoni tagħha bħala patruna itolbu Sant'Ursta biex l-interċessjoni ta' Ġesu taqlanna lilna u dawk li qegħdin jitħabtu biex isibu rimedju il-grazzja li neħilsu minn dina l-pandemija tal-COVID-19 nitolbu. Nitolbu mulej għal ħudna mejtin kollha, speċjalment għal irwieħ ta' missieri, ommi, oħti, mizzija, u għal ħudna mejtin kollha biex il-mulej wassalhom fil-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Nitolbu fl-aħħar nett għall-familji tagħna, għall-morda tagħna biex bil-interċessjoni tal-Madonna ta' Pin jilqu bil-diffikultà u jibqgħu maqudin flimkien u jofsu s-salib tagħhom ma' dak ta' Kristu nitolbu. Mulej għattab li qegħdin nagħmlulek inti tgħix bis-salba għal dejjem ta' dejjem. Ta' kollox. U Alla minnek ġej slimtana u rabta ta' qalbna miegħek. Għamel jibdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq il-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tissib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Siedna il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid kbir għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iraddulek ħajr. Għax jien fil-ħin nagħtik hekk ħabbejt id-dinja li bagħtinna libnek il-waħdini biex jifdina. Rid tisir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-obedjenza tiegħu ksibna mill-ġid id-doni li konna tlifna bid-diżobbedjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u b'fer kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Nbierek minn ġej b'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija, li salek nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisew u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex mir-rajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Kol wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu jixorbu minnu l-kol x'dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għaliku għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dam tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk muli aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffru lek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddu lek ħajra xoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U mitxu kontana nitolbu li l-Ispirtu Sant jaqadna f'ġisew wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisew u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, bit-taf l-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek missieri, ommi, oħti u tzija u f'ħutna l-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-martri u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek għal missili tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna, li jinti fis-smawiet li jitqades ismek, tiġi salt nagħtik ikolli trid int fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull datina fit-tiebor ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-imiġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu intet l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn id-nubiet nisda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fiha inti tgħix bis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina. Danu l-ħaruf tala danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, jien jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, stolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Ġesu mhux bissiet fostna, issa miqiet anke ġewwa fina. U b'Ġesu magħna, Ġesu fina u Ġesu fostna, nitolbu ħalli jenna nirbħu kull tfixkil li jbedna mill-ħajja ta' dejjem, mill-ħajja ta' tgawdija għal dejjem miegħu fis-sema. Nitolbu mulej intitma l-fidili tiegħek u tgħajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek, bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż nimxu l-qudiem samma nisibu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Kif tafu nhar it-3 ta' Settembru hija s-solennità tat-twelid tal-Verġni Maqdsa Marija. Il-quddiesa hawnhekk ta' Pini jkunu fit-8:09, fl-10, fil-11:15 u fis-6:30. Inħeġġukom fessara daqsant kbira li anke għandha ħafna tradizzjonijiet sbieħ marbutin mal-Għajn tal-Marija mal-Vittorja biex nagħmlu ħiridna ħanisimgħu l-quddies. Nhar it-tlieta wkoll il-berġa tal-Għoti tad-Demm mix-Xewkija se tkun miftuħa bejn it-8 u s-sija. U għalhekk dawk li jistgħu jagħtu d-demm kun jistgħu jagħmlu anke dakinhar li anke festa pubblika. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu morru l-koll fil-paċi ta' Kristu.